Is-sitwazzjoni fis-settur tas-saħħa mentali ilha għal dawn l-aħħar snin ma tingħatax l-importanza mistħoqqa mill-Gvern u issa dan kollu qed joħroġ aktar fil-beraħ kif pazjenti li qed jirċievu kura s-saħħa mentali qed ikollhom iħallsu għall-mediċina kemm xejn għolja anke wara li l-Gvern Laburista kien wieħed li din il-mediċina se tkun b'xejn weda li saret 10 xhur ilu. Dan qalitu l-Assoċjazzjoni tas-Saħħa Mentali f'kummenti lit-Times kif fakret li fid-diskors tal-baġit tas-sena li għaddiet il-Gvern ħabbar riforma fl-istrateġija tal-kura tas-saħħa mentali madankollu din il-mediċina għada mhix b'xejn anki jekk kienet approvata fil-lista tal-mediċini li kellhom ikunu bla ħlas. L-Assoċjazzjoni qalet li batet lill-Ministru tas-Saħħa Chris Fearne kif din il-materja issa tkun ta' piż kbir fuq il-pazjenti u l-qraba tagħhom. Mat-Times of Malta tkellem persuna li qed iħallas €220 fix-xahar għal din il-mediċina u talab għajnuna wkoll mill-Malta Community Chest Fund. F'korrispondenza li ntbatet mill-Assoċjazzjoni intqal li din il-problema jeħtieġ tkun solvuta mill-aktar fis. Persuni li tkellmu ma' Net News jgħidulna illi jixtiequ wkoll il-Gvern issa jagħti lura il-flus li nefqu għax-xiri ta' din il-mediċina fil-perjodu li suppost kellha tibda tingħata b'xejn.